Issa Reni, l-għonet għaluli, meta ċemplu l-ek għattilom, għattilom niġi, ċattilom, ċattilom. Meta għaflu l-ek għajja, mela ta' kjara. Għattilom niġi, bil-rispet ta' Peppi, għaxk ba' konċan għamela, ma' naf kem għedim bil-qalb, bħal-kulħat. It-tim, it-tim ta' xara ban kollu. Tim kollu. L-appell tija, għax l-appell tija kiswa. L-appell ta' Reni ta' Puttinu għad-dar tal-Providenza. Għiex appelli għandi l-lum kontra Rainbow World. U kienu l-parents li għaddu jgħalmuni din iż-żifna. Il-Karla u l-Ġambert li għaddu. Ġambert għat jgħallem jgħalli d-diska. Froset, inselmu l-Ġambert. U ħagġa ngħidilkom, qabel Puttinu u qabel il-laqdiet l-oħra, id-darb ta' Providenza kienet hemm dejjem. U ejja ngħinuha. Grazzi ħafna. Grazzi Reni. Grazzi.